missek titħol bombshell fil-villa għax ignorant wara liħor qed idaħlu. Fajla tiela u oħra nieżla kuġġejn. Zom, għaw fej għedin? Lisla. Eħe, xaddu xaqsam mala fajlent Lisla? Aħra, xieħlew. Issa li għettad li għet inxebħek miegħu, allura qed taraħ li sejdek. U qed timissija? Ifhem u naqra hyper vjeru, mux hu ġifiri lab miegħek inti tilab miegħu, u x'tib talab toqgħodu tilagħbu eżempju? Il-pastizz, aħe. Istira, ta' berix. Kelb ta' Selwyn. Mela, dak mill-li Israel ma' zabbar. Mela, sinjuri, il-bira ħarġajt għamilta, il-jajra, il-bira ħarġajt għamilta, n-xiri sija minn ħajti u iktar spost politiċi ġiġizija u nofs il-program nara la fajlet. U jgħet, mill-momenti s-satejt baqa f'moħħi jienu naraw. Kied meta Selwyn għald il-perla. Jina naf li l-kommedja u xikultant nidagis nibla. Xikultant, il-ħin kollu, s-sur il-blaf. Imma taf xandu tajjeb, għandu l-speak biex jabbi ħafna iktar fas minn kjor, għassissa r-rekord kien fidieħ. Imma alla jbierek dan it-tifel, Selwyn jew xil-Lostrina u dak insomma, il-nexri jibdet tlet nisa finqas minn jumejn. L-għadla batu dejt għalija. U għahna bħala program serju, xalli nilu għamil nilu eżat bħal dibattiti politiċi. Kejjilna bleżat kem da mitkellemu u kem da mitkellem jaraf. I'm so excited, you know, because nishtiq ħafna nsir nafek. Illum naħseb li kiku tħalna t-nejm il-bidu u kontinti għamek, like, zgur kon noħroġ. I will step forward for sure. Like, I like you, you know. Yeah, no, I really like you, I really do. At the same time, mux etnejlek mem xej, fimt, għax meta tħanna kienem vera tkellimna, kienna bond qawwija, ma like konna naraw il-xurxin bħala ħbib. U anka l-bieraħ ximdejna nitkellmu flaxija, like ħassejt il-conversation vera flowy, it's not difficult miegħek biex tagħmel conversation. No, not at all. Ma l-oħrajn qed imbagħtina, to be honest. Nidem babla ħafna, I'm full of energy, naqas storbju, summa u anka li ma naġġiex ċertu affarijiet, ċertu deċiżjonijiet, ma rridekx tuħu l-impressjoni tiegħi. Jekk jiena, like inkun sejjer tajjeb mal-persuna u ikun hemm naf li hemm xi ħaġa b'saħħitha bejnietna bħal pereżempju Mattias u Enrika, jiena jista' jidħol min jidħol għax jien jinteressani milli għandi. Eżatt. Lej jiena jekk għaddejjaqni xi ħaġa ħankun straight to the point mal-ewwel. I'm not here to waste time, la tiegħi u laqas tiegħek u anke ta' kiju għanax ovvjament imma dik iċ-ċarajnija. Imma le, I like li nkunu on the same page. Insomma, kieku Selwyn kien politiku kieku l-ħin kien jispiċċaq mill-ewwel. Bro. Sorry, ta' min intint? Jena Ronald ħabib ta' kijon tajba xari, bro. Tajjeb, s-saret tajt l-ħabib tiegħu n-nota li tixxibħu naqra nkun l-istess binġi, istess għada. Aħna ħbib ta' vera jena u kijon ta' ħbib ta' vera, kollox nagħmlu flimkien. Imma nisa me wara xulxejn aħna ma neħdux ta' kuġejn. Naħseb li kelkom ftit nisa mhux ħażin għax Alla jbierek fid-dar hemm xi tlieta li kontu toħorġu magħhom intu, insomma ma nafx. Kuġejn. Aħna nkunu busy, fajla tiela u oħra nieżla kuġejn, nejja minn hemm naqlaw l-art kuġejn. Imma allura għaliex ma dixini dil-ħaġa li ma tistax toħorġu? Ħabba ħajġin? Ħabba tikett? Ħabba xiex? Kuġejn. Darba tiġrinna waħda. Bro. Kion, right, kuġejn? Right, I wish I had it.
Tajjeb, anka kif li best taqla l-art, ha? Thank you, anki da xarri veda tajba. Thank you. Bes tal-ġen. Xin tamela, bro? On the date. Aha, anka jgħan d-dejt. Ma Lorelei. Lorelei l-istess wahda tijaj. So, għax ktir tux. Le, u l-reloj. Ma xi taqla bil-maqlub kuġin. Ma l-istess wahda naħdejt. Alright, jena ankjon. Għajdila għaw ġejt għaddejt l-Lorelei. Ankaru għanna l-Lorelei u kol għajdela. Lorelei, il-mara. Għajdila li għawrona li għammuri, bro. Zomma kuġin. La, Mr. Zomma marri ċinkwieti jena. Isma kif jgħeta, Mr. Xerri tajjeb? Good morning, Mr. Teacher. Good morning, children. You may sit down. Kif Sit int, down. sir? All right, illum jgħataw għalix jiena flimkien ma'kom nixtieq nesploraw, nitlu fil-font dwar il-Malti li qed jgħu dawk li hemm ġewwa l-villa ta' Love Island għax jiffrintaw ħedin il-Malti. Imma flima sen, sir. Ostrina Kirkop, kemm int ignorant, Madonna. Min missek tidħol bombshell fil-villa għax ignorant wara liħor qed idaħlu bħal di daw, leja, jew lej biha laqaġġet għax aqqas bil-Malti ma taf titkellem x'affarijiet daw. X'għamlet, sir? Iffintat il-plural ta' ġuventura għax qalet. Lea l-ħin tiegħek wasal ukoll bħal bombshell ġdida llum inti se tagħżel żewġ ġuventuri għal dejt. Madonna kemm ignoranta. U dak kien l-affarijiet ta' dum nisperaw illi ħattu fiċi l-seguna, nfadukom like, subscribe, share, xandru kemba, għalbi kulħadd, għadha bħeġu kullawnek, fissa. U dan huwa rigal tal-lum li nagħmlu li tista' taqsmu mal-kollega tiegħek tax-xogħol. Għaliex grazzi għal ġus mama qed nibgħatu tnejn min-nies li jafu. Kienu ħaniċċekkjaw affarijiet tagħna. Tajjeb, tiklu flik. Ġus integja xaħat li ħedem li għadha fit-nota, kunt l-isbiet u għal fiċ li t-tjomej, t-kut ġus noa, għudu